Jekk fi żmien li ġej beħsibek tmur tagħmel xi biċċa tpinġija se tmur għand dentist jew saħansitra fiżjoterapista, l-ewwel ħaġa li għandek tfittex hija jekk l-istabbiliment li se tidħol fih hux liċenzjat skont kriterji maħruġa mid-Direttorat tal-Istandards fis-Saħħa. Id-Direttorat jilliċenzja diversi stabbilimenti li jaqgħu taħt is-saħħa pubblika li s-servizzi tagħhom jista' jkollhom impatt negattiv fuq is-saħħa tal-klijenti. Id-direttur tal-Standards fis-Saħħa Patricia Gallia spjegatilna kif kull stabbiliment li tingħatalu l-liċenzja jiżdied fl-lista fuq is-sit tad-direttorat biex dak li jkun iserraħ moħħu lis-servizz li se jingħata huwa wieħed sikur. Jekk jiena jinnaf dentist ġdid, sejr għand dentist ġdid jew irrid nagħmel tatu ħamonċat, l-ewwel m'għandi mmur nirreferi għal din il-lista fejn qed tgħid isma' dan id-dentist huwa liċenzjat. Li stabbiliment ikun liċenzjat ifisser li għadda minn proċess ta' skrutinju minn spetturi fid-direttorat li raw li l-apparat huwa sikuru qed jitnaddaf b'mod tajjeb, kif ukoll li s-sit qed jieħu kull miżura possibbli biex ma jinxteritx il-mart. Mark Tonna, l-koordinatur tal-liċenzjar, spjega għalfejn klijenti prospettivi ta' dawn l-istabbilimenti għandu jinteressom minn din il-liċenzja u ġiet tfisser għal saħħithom u għal saħħet sħabhom. Meta inti qiegħda tidħol fuq il-website u qiegħda tara bniedem li huwa rakkomandat mid-direttorat, inti moħħok għandu jkun mistrieħ li dan għandu kollox konformi mal-liġi u kollox konformi ma' dak l-affarijiet kollha li hemm bżonn biex ħanut jissalvagwardja s-saħħa tal-pubbliku. Tonna spjega wkoll kif stabbiliment jista' jakkwista liċenzja faċilment billi jagħmel is-sottomissjonijiet meħtieġa fuq is-sit tad-direttorat u jgħaddi mill-ispezzjonijiet meħtieġa. Iżda la darba xi klijent jinnota xi ħaġa li mhix kompatibbli mal-kriterji li qed jitlob id-direttorat, Tonna spjega x'wieħed jista' jagħmel biex is-saħħa pubblika tkun imħarsa anki mill-klijenti. Huwa fid-dmir ta' dak li jaraw dawn l-affarijiet kemm fid-dmir għal saħħithom stess u fid-dmir ukoll għal saħħet ħaddieħor li jirrapportaw minnu fih lid-direttorat. Il-website qed hemmhekk se jkun hawn dettalji tagħha wkoll fejn hemm il-kontatti kollha u n-numri kollha jinformaw lid-direttorat minnu fih u d-direttorat jieħu ħsieb li jsir spezzjoni u jaraw dak li qed jiġi rrappurtat u minnu l-ewwel xogħol u jittieħdu l-passi minn hemmhekk imbagħad.